One News jista' jiżvela li fl-aħħar sigħat wasal fideh il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. 24 siegħa qabel kellu jitniedem il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija fil-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd. Il-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjonijiet ta' Mejju ġie likjat fuq is-sit one.com.mt. Dan il-leak intern sensittiv ikompli jiżvela l-inkwitt tal-partit ta' Delija li qed jispiċċa b'informazzjoni strateġika li tiġi likjata b'mod sistematiku. Dan minkejja li fl-aħħar xhur il-grupp ta' Delija għallaq kemm felaħ iċ-ċirku ta' nies li jkunu jafu din l-informazzjoni strateġika. Il-manifest elettorali ġie likjat għand One News mingħand persuni qrib il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija u l-istrateġisti tiegħu. Manifest ta' 28 paġna u li waħda minnhom turi lil Kap Nazzjonalista u lill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Dan il-lik ħoloq paniku sħiħ fid-Dar Ċentrali bl-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista nkwetati li xi ħadd mill-istamperija likja dan il-manifest li kien se jniedi il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija waqt il-Kunsill Ġenerali tal-Ħadd. F'paniku l-Partit Nazzjonalista kellu joħroġ stqarrija fejn qajjar lil dan l-istazzjon fake news. Fl-istqarrija ta' paniku l-Partit Nazzjonalista qal li l-manifest beda jixxerret fil-pubbliku sigħat qabel ma tħabbar minn One News. Iżda hawn il-Partit Nazzjonalista nqabad f'gidba sabiex jagħti l-inkwiet intern u ma jistax jafda lin-nies li jaħdmu fid-Dar Ċentrali. Dan għaliex nhar it-tnejn is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Clyde Puli kien qal li se jniedi l-manifest elettorali propju fil-jum tal-Ħadd. Il-Ħadd li ġej se nkunu wkoll qed niddiskutu u napprovaw il-manifest elettorali tagħna. Puli li kien minn tal-ewwel li għajjar lil dan l-istazzjon. F'paniku wara li ġie likjat il-manifest elettorali, il-Partit Nazzjonalista kien kostret jippubblika l-manifest fuq is-sit tal-Partit Nazzjonalista. Bis-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li mhux suppost li l-Partit Nazzjonalista ppubblika l-manifest qabel ma jiġi approvat mill-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.